Diġà lest fil-bib prinċipali tas-sagristija, għalhekk nistidinkom biex inqumu bil-wifqa. Il-kant sa jitmexxa mill-kor Jubilata Deo. Il-ħadd it-tajjeb. Illum 23 ta' Mejju, solennità tal-Għid il-Ħamsin. Ċart xikluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta, li matula se jamministra s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof lill-adolescenti tal-parroċċa ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta. It-tfal jistgħu isegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Għannu bil-ferħajtu bil-ferħ il-mulej, intom ġus kolla tal-art. Ejjew ħanidħlu fid-dar tal-mulej, naqdu bil-ferħ il-mulej Alla tagħna. Bala ferriħ il-faħru natuġġiex, għax twajjeb ħalin iħobbna u jitmana. Kunu għafu l-mulej situ Alla, u nissilna u ħalaqna u jgħixna. Aħna tijaw il-poplu, aħna l-merħla, u f'mertu jirana u jmexxina. Mil-bibin idħlu bana li ferra, fil-btiħi tat-tempju kantaw ħajr bilana. Ismu bilku bil-ħajr faħru dilu, resmu talkom quddiemu jismana. Twajjeb ħanin il-mulej Alla tagħna, tjubitu għal-dejjem fidil dejjem magħna. U jiġborna f'ulidu madwaru, fidju fija jħawwina u jerfa'na. Għannu bil-ferħajtu
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum qegħdin namlu festa kbira għajt il-50 fil-fatt ngħidula hekk għax huwa 50 jum wara l-għajt il-kbir wara l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet u llum ukoll infakru l-miġġja tal-Ispirtu Santu fuq id-dixxipli ta' Ġesu. Hija ħaġa sabiħa li qed nilqgħu fostna wkoll grupp sabiħ ta' żgħażagħ li llum ukoll se jirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Dan l-Ispirtu Santu li llum qegħdin infakru il-miġġja tiegħu fuq il-Knisja, fuq il-familja adottiva ta' Ġesu, fuq dawk li jemmnu f'Ġesu. L-Ispirtu Santu jarrafna dwar il-ħnina ta' Alla. U aħna f'dan il-moment nistqarru li aħna midinbin u għandna bżonna din il-ħnina. Għalhekk nitolbu flimkien. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijiet tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum, inti tqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarf għal ieħor. U għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Imtlew il-koll bl-Ispirtu is-Santu. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Għid il-50 u ma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xilut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss, inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin, għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Miblu għajn u mistaġbin bdew jgħidu: dawk li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilea? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sinart twelidu? Partin, Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kapadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Pamfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna l-eġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien: ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lil-mulej, mulej Alla tiegħi inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ngħidu flimkien: ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Ngħidu flimkien: ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħa toġbu l-għanja tiegħi għax jiena fil-mulej l-għena tiegħi. Ngħidu flimkien: ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, jien ngħidilkom,
imxu fl-ispirtu u taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu u kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa: żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħalma wissejtkom qabel, min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sabar, is-sliem, il-ħniena, it-tjieba, il-fidwa, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ma' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-ispirtu, ħalli nimxu bl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Venitat
l-argum tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar tal-mħabtek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier, l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-Missier, huwa jixhed għalija. U intom ukoll tixhdu, għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Baqa' li ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma l'issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu, l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Iqumu dawk li se jirċievu il-sagrament tal-Grizma, iqumu bil-wiefa l-kandidati u l-parrini. Missier, omna l-Knisja mqazza titolbok tagħti is-sagrament tal-Grizma il-dawn ħutna nsara maħmda biex isiru membri adulti tal-poplu ta' Alla. Tafu miex imħejja sewwa? Jiena l-kapellan tagħhom u dawk kollha responsabbli mill-formazzjoni tagħhom. Għamilna ħilitna kollha biex huma jitħejjew sewwa, ħajirċievu kif jixraq is-sagrament tal-Grizma. Għalhekk nistqar li jistħoq ilhom jirċievu dan is-sagrament. Bil-għajnuna ta' Alla u tas-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu, noddu lil dawn ħutna mal-membri adulti tal-poplu ta' Alla. Inroddu ħajr lill-Alla. Natuhom ċabċipa kbira. Soqdu bil-qeda jekk jogħġobkom. Ġesu meta jitkellem dwar l-Ispirtu Santu juża kelma għażiża nixtieq li niftakruha tajjeb x'illum il-mulej se jagħtikom dan ir-rigal kbir l-Ispirtu Qaddis tiegħu. U jgħid l-Ispirtu huwa d-difensur. Xi tfisser din il-ħaġa? Il-kelma bil-Griek huwa paraklitos, bil-Latin advocatus. Aħna mill-kelma Latina advocatus għandna il-kelma avukat. Xi ħadd li inti ssejjaħ biex joqgħod miegħek quddiem l-imħallef u jiddifendik. Għalhekk l-Ispirtu Santu huwa id-difensur. Tgħid li ma jien għandi bżonn min jiddifendini,
ħafna drabi l-avukati kollok bżonnu meta tkun fl-inkwiet. Jew qed tfittex il-ġustizzja. Ikollok bżonn minn jagħtik parir u jgħalmek ukoll kif tirrispondi tajjeb quddiem l-imħallef. Aħna fil-ħajja tagħna nindunaw kemm għandna bżonn l-għajnuna. Iżjed ma tikber, iżjed tirrealizza li għandek bżonn l-għajnuna. U li kultant f'ħajtek tkun għamilt xi ħmerija jew tnejn ukoll. Ix-xitan jakkużak u jfakrek. U jinqeda wkoll min ma jixtieqlek xil-ġid biex ifakrek. Imma l-Ispirtu Santu mhux hekk. L-Ispirtu Santu ifakrek fil-verità li hija l-ħniena ta' Alla. Għalhekk Ġesu jsejjaħlu l-Ispirtu tal-verità xi tkun dil ħaġa. L-ewwel l-Ispirtu Santu mhux se jidħak bik. Abjad abjad, iswed iswed. Imma wkoll se jfakrek li Alla li huwa mħabba huwa fidil għall-kelma tiegħu. Li Alla jrid isalvak mhux jikkundannak. Li Alla jgħadrek u jħenna lik. Din hija l-verità li ma għandna ninsew qatt. Wara l-Ispirtu jgħinek ukoll kif iġġub ruħek mal-oħrajn. San Pawl għandu lista ta' dak li aħna niċħdu minn hawn ftit ħin ieħor se nitlob lil daw iż-żgħażagħ li se jagħmlu l-Grisma li jiċħdu dak kollu ħażin. Imma San Pawl jagħtina lista sabiħa ta' dak li aħna nagħmlu meta l-Ispirtu ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu imexxina. L-imħabba, il-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Dawn huma l-frott tal-Ispirtu ta' Ġesu. Illum nitolbuh lill-Ispirtu Santu li jġeddet fina dan id-don, li jagħtina għarfien biex nażlu tajjeb, li ma nitfixklux minħabba xi frattarja li għamilna, jew id-nubiet tagħna, jew id-djufija tagħna, imma nafdaw fil-ħnina tal-mulej li huwa fidil u ġust. Għaxu fidil jgħader u jħen fil-verità. Dik hija l-verità ta' Alla, mhux il-kundanna tal-bnedmin, imma is-salvazzjoni tagħhom, il-ħelsien tagħhom, il-fejqan tagħhom. L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu ta' Alla fid-dinja minn hawn ftit ieħor fuq l-artal. Jiena nitlob li l-Ispirtu Santu jiġi fuq il-ħobs u l-imbit u jibdilhom fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Din hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna għandna l-Ewkaristija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Meta is-saċerdot jaħfirlek dnubietek u Alla jinsihom, il-bnedmin ma jinsewx, imma Alla jinsihom dnubietna, jitfaħħom kollha ġol baħar. Jgħidlek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bil-Ministeru tal-Knisja. Anke aħna l-fejqan ta' ruħna, il-maħfra ta' dnubietna naqalawha permezz tal-Ispirtu għaddis tal-mulej. U hekk ukoll fil-ħajja tagħna. Min jimxi fil-vokazzjoni li jurih il-mulej għandu miegħu il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Nixtieq nitlobkom issa tqumu bil-wifqa jekk jogħġobkom intom iż-żgħażagħ li se tagħmlu l-Grisma u issa se nitlobkom iġġeddu il-wedjiet tal-Magħmudija. Meta kontu żgħar għamiltu l-Magħmudija ma stajtux titkellmu intom, tkellmu l-ġenituri u l-pardinijiet flokkom. Illum se tgħiduha intom dil ħaġa. Mela għall-ewwel domanda nixtieq nisma'kom ftit.
Tidu tajdu iva niċħat, għax se niċħdu l-xitan u l-ħażin. Tiċħdu l-xitan u l-emil u kollu tiegħu. Tajjeb, għajtu ftit ħalli nismakom tajjeb, bravi. Issa l-3 darbiet, anzi 4, għajdu li iva nemmen għax inkella ninkwieta. Għax, right? Temnu falla l-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art. Bravi. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuħ, għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temnu f'Ġesu. Temnu fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja, li b'mod speċjali l-lum se jingħatalkom bis-sagrament tal-Grizma, kif ingħata lill-Apostli bħallum narajt il-50, temnu fl-Ispirtu Santu. Temnu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Temnu intom. Din hija l-fidi tagħna. Din hija l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru b'Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nagħtuhom ċabċipa kbira. Bravo. Se jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa ħanitolbu ħafna għal dawn iż-żgħażagħ. U li di eżis nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox. Għal dawn l-uliet adottivi tiegħu li fil-Magħmudija diġà twildu mill-ġdid għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuh biex fit-tiba tiegħu isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu, ħalli jwettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xebħ sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. U Alla li tista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu. Inti tajt wel il-ġdid lil dawn il-qaddejja tiegħek mill-ilma u mill-Ispirtu Santu u ħlisthom minn dnubietom. Ibgħat fuqhom l-Ispirtu Santu, id-difensur. Għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà. Imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Sa bħala tifkira tal-dusija tiegħu il-Papa ma l-ismijiet li tawkom fil-Magħmudija ħanżidilkom l-isem Francesco għal boys u Francesca għal girls. Mhux għall-identity card, Jekk hawn xatt Francesco Francesca, Benedetto jew Benedetta. Issa noqogħdu bil-qiegħda jekk jogħġobkom u l-leaders se jrasqu lil dawn iż-żgħażagħ biex jirċievu is-sagrament tal-Grizma. Infakkar lil parrini biex ipoġġu jdejhom ukoll fuq l-ispalla tal-filjozzi tagħhom. Quae tu creasti
Uti eżiz fiċ-ċokontana nitolbu lill-Alla il-missier li jista' kollox. Ejjew nkunu qalb waħda fit-talb li sejrin nagħmlulu, kif waħda hija l-fidi, it-tama u l-imħabba li ġejjin mill-Ispirtu qaddis tiegħu. O Alla missierna, nitolbuka Knisja kollha miġbura bħala familja waħda permezz tal-Ispirtu qaddis tiegħek. Għati erf u qawwa lil Papa Franġisko, lill-Isqof tagħna Charles u lill-Isfijiet kollha. Kun magħhom biex huma jgħinuna nħobbuk u nsiru nafuk dejjem iżjed. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk missier għalina li llum irċevejna dan ir-rigal tal-Ispirtu qaddis tiegħek. Kun dejjem magħna
biex aħna nkunu xhieda tiegħek fid-dinja bil-mod kif nixu l-fidi tiegħek fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għall-ġenituri, il-parrini u l-katekisti tagħna sabiex bil-kelma u bl-eżempju tagħhom ikomplu jakkumpanjawna u jmexxewna fit-triq tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħerqa speċjali nitolbuk missier għal dawk li tbedu minnek jew għadhom ma jafukx. Għati l-om ukoll id-don ta' Spiritu Santu biex jiftu qalbhom u jarfu l-imħabba tiegħek għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibgħat missier aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna u dak kollu li Int għamilt bil-qawwa tal-Ispiritu Santu sa mill-bidu tax-xandir tal-Evanġelju għamlu issa wkoll fil-qlub ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Amen. biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li kif wedna ibnek l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom ulied adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u għaqqat f'xirka waħda l-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' d-dinja, ħedin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fiha id-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkattrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Regina Celi.